Issa, kollha farid zbiħ, imma sadan it-tant, kull sajfa tjen għata d-dawl. Issa, kiku diġrat fizz minn gvern nazjonalista? Zgur li jinti kont tkun fost il-ħafna nis li għet il l-Ministru tal-Enerġija Nazjonalist il reżenja Għalfem ma Rezenja Semmejt li fizz minn il-Nazjonalisti. Fizz il-Nazjonalisti kien jen ħafna ħafna d-dawl.

fej tidħol is-sistema tad-distribuzzjoni. Mela l-fallimentu ajbar l-ikbar investiment u qed jibqa' ta' L-ikbar investiment fis-sistema tad-distribuzzjoni li tellaqna din is-sena, ġifri kien diġà telaq dak l-investiment, imma kif ħabbarna wkoll lejla aħħar tas-sena li għaddiet, dak l-investiment li kellna ta' 15 miljun euro fis-sena. Iktar mill-li triplika jinnieħ din is-sena. Ġifri xaħmin nafx. Ġifri Kif ċamilna fl-ewel siċċur ta' din is sena Għamilna 82 km ta' kejbils 19 lokalita' kellek 14 lokalita' Malta u 5 lokalita' jitfawdex. Isarraħ li rrazi il-fat li f'dawk il lokalita' jitfajn għamilna x-xol ma' kenniex issues kif kenna s-sena li għaddit. I-s-sena. sena i xogħol sena Imma l xogħol isir fazijiet. mil li li ġejja ħanibdew li ġejin. Ħanibdew b'xol fuq 60 km jħor ta' cables, fej nkunu għedin nifukaw fuq nomru ta' lokalitajiet oħra differenti. id differenza mill oppożizzjoni hija li kien l oppożizzjoni da kollha ta kolla tamlu xorta, imma bil ta' taħħom li privatizzaw il-distribuzzjoni, kienu jitfaw il pis fuq in nis Aħna għedin naraw li l-sfida u d-dimna u għedin n-indirizzawa żmien zmin, għedin naħdmu palissa fuq ħames distribution center zoħra, tnejn minnom huma ġodda. Ġifieri b'dawn ix-xogħlijiet kollha li jkunu għaddejjin ser inkomplu insaħħu s-sistema ta' distribuzzjoni tagħna għaliex jien irrid li l-inkonvenjent lin-nies jonqos kemm jista' jkun. Nifhem u napprezza dan ix-xogħol. Imma n-nies jridu jkunu jafu s-sajf li ġej ħajinqata' dawl. Ara jiena wara li rajna ir riżultat ta xogħol li għamilna, konvinta li kull fejn ser inkunu qegħdin nagħmlu x Mux seri kolna isxun, kif esperienzajna il-sajf li għadda. U maddura ħirtiet, għanna f-mux set għamlu, f-mux set il-ħu ta' għamlu xolijiet, għax daw k-nisa ħirri preparawti truħom. Mux l il-kasta. Iġ-ġifri ħana biex xol li għaddejim bħal-issa, xol fuq layers differenti. Għandek il-sistema tal-ħobbaħna li għaddejim. Għandek il-sistema tal-provvista li għadin naħdmu fuq ħafna, għandek il-sistema tal-renovabli. Issa ħanajduku kol, fl-ewel s-sieċur biex xol li għamilna fil-lokalitajiet fejn għamilna jina kelli kunem mu komplaints ta' residenti u nifimom għalix dak ix-xogħol għat ma' pjaċir li kun għaddej. Em ovvijament un bat riżultati rezultati tiħu l-frotti Għadek li xmeku ta' dawl is sajf li ġej. Għat ma' jistajl l s ta' dawl għalix li tinqqa ta' dawl mi xaħġa li xaħat jistajt il-garanzija u għanistament jek xaħat il-garanzija ma' jkunx għat il-verita. Imma il-garanzija li jenni i li bix xolijiet li jadin namlu u kull fejn jadin namlu xolijiet em situazzjoni fejn għandi il-moħ li innis ma jkunx għedin jiffacċjaw situazzjoni kif jiffacċjaw s-sajf ta' sena li għaddit. Bintu ħriġtu tender biex għalġarru trasport tal-generators li imur għal xi u jew tlieta oħra. Dak kif li intom tant qalbkom maqtuwa il-jaxi s-sentejn u t-titohra r-ras-senejat li għodd-parkja u l-generatens u d-dim djar ta' n-nis. Assolutament mandu x-jaqsam u minn-kunet jajtek, mux jajt t-tejtin, ta' ma jkatt t-tejtin. Minti x-tara l-istampa kolla? U ħanajd l-kala, ma jkatt i bżonno l-generatens. Għalliex, inti, anki meta jkollok x maintenance, jiena manutenz li naslu f-punt li anki meta n-nis namlu x-xol ta' maintenance. انا يعني ما ريتش لداو كنا سيام دوت من سي على وقت الشالي وقت شولتا مينتيننس ين ريت لان كما ساب ستيشنز يستاي كنا من جنريتور وتكون تقاتنا اصلا كونفينينت انيس مال جنريتور استا دا سايت داو من ايش كونتريا يك بلاز لا بين ان سان هاليون بلا داو لو يكون لون جنريتور نفكر <applause> ان <لأه. لنسي قولون> الناس <applause> كلهم <applause> الداو في الدار تاعهم بدا ما مي اتاجين ديفيرس بليز اما الاستابيليتا تاع الالكتريكو تريكيادي داك الانفستمنت اللي عندنا نعملو بحال